Il-General Workers Union u l-UHM Voice of the Workers laqgħu tajjeb il-bidliet proposti biex tissaħħaħ it-trasparenza fil-qasam tax-xogħol u anke riforma ta' Tribunal Industrijali li jisma' u jaqta' każijiet ta' inġustizzji mal-ħaddiema. Permezz tad-direttiva li titratta trasparenza min ħaddem se jkun obbligat li jħallas il-paga f'kont bankarju waqt li l-ħaddiem se jkollu id-dritt li jitlob informazzjoni dwar il-ħlas tal-grad li jinsab fih. Se jkollu dritt ikun infurmat qabel ma jaċċetta x-xogħol ta' kemm se jitħallas u x'inhu l-irwol eżatt li se jkollu. Ma' TVM News, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li dan huwa l-ewwel pass biex Malta tadotta d-direttiva dwar it-trasparenza u l-ugwaljanza. Id-dinja tax-xogħol qed tevolvi ħafna u allura l-liġijiet tagħna jridu bil-fors li jinbidlu biex jilħqu l-għanijiet tal-industrija u tax-xogħol. Pożittiv ħafna, żgur li huwa pożittiv, u dal-aħħar snin dal-aħħar żmien kellna l-liġi dwar tal-temporary agencies u l-employment agencies fejn settur li ma kienx irregolarizzat ġie regolarizzat kollu. Is-Sur Buġejja qal li din il-bidla tiġi wkoll mal-prinċipju ta' ħlas indaqs għall-istess xogħol u l-lif tal-korriment qal li lil mill-infurzar huwa obbligu ta' min ħaddem li osserva r-regolamenti. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Joseph Vella laqgħu wkoll il-bidliet dwar it-trasparenza fuq il-post tax-xogħol. Li inti fil-post tax-xogħol ikun hemm trasparenza u availability tal-informazzjoni li għandek bżonn hija importanti biex tindirizza l-abbużi. Is-Sur Vella qal ukoll li biex il-liġi tkun aħjar hemm bżonn li tirreferi għal xogħol tal-istess valur. Li għandek da' żewġ persuni li jien biddiltilhom xi affarijiet fl-orarju fil-job description u affarijiet hekk, ħriġna barra mid-definizzjoni ta' same work. U hemmhekk int ma jkollokx dritt bil-liġi għal dik l-informazzjoni. Qal li l-frażi xogħol tal-istess valuri hija wiesa fit-tifsira tagħha u għalhekk enfasizza li jekk jinbidel it-terminu ma jkunx hemm toqob biex xi ħadd joħroġ minnha. Dwar ir-riformat fit-Tribunal Industrijali, is-Sur Vella saħaq li l-UHM ilha sostni l-pożizzjoni ta' tribunal li jirrifletti r-realtà fil-qasam. Li qatt ma ddedikajna nies li huma professjonali mill-ġudikatura għalih jien għalija nħossha nuqqas. Qal li tribunal jistħoqlu maġistrati tiegħu bħalma hemm għal materji tal-familja. Minħat jew Sur Buġejja saħaq fuq il-bżonn ta' amministrazzjoni tat-tribunal. Li jeħtieġ apparti r-riforma sija anki jkun hemm struttura amministrattiva li s-saħħa ħdejn it-Tribunal Industrijali u intuħ iżjed funzjonijiet f'dinja tax-xogħol iktar komplikata. Is-Sur Buġejja temm jgħid li llum ir-realtà tal-qasam tax-xogħol m'għadix biss ħaddiem u min ħaddem imma għandek ukoll realtajiet bħal dawk tal-ħaddiema tal-pjattaforma.